We are all part of one church. Aħna l-kol parti minn knisja waħda. Tayong lahat ay bahagi ng iisang simbahan. നാം എല്ലാവരും ഒരു സഭയുടെ ഭാഗമാണ്. Todos somos parte de una misma iglesia. Followers of Christ from different countries living in Malta together. We will celebrate Mass in English, led by our Archbishop, Charles Scicluna, at St. Paul's Cathedral, Mdina, on Saturday the 21st of February at 6 p.m, followed by fellowship in the Mdina Cathedral Museum. Come join us to celebrate together. ഒരുമിച്ച് ആഘോഷത്തിൽ Juntos. Magkakasama. Flimkien. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-la u laqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Il-laqgħa tagħna mal-mulej hija laqgħa li mhux naqsilna minn dak li aħna, minn dak li nistgħu nkunu, imma hija laqgħa li tagħmilna persuni sħaħ. Hija laqgħa li Kristu permezz tagħha jagħtina l-possibilità li nisimgħuh, illi nfaħruh, illi nirċievu u nkunu nistgħu nagħtu l-imħabba kbira illi hu lest dejjem jagħti lilna. Għalhekk filwaqt li nirringrazzjaw il-mulej tal-mument li jtina li nkunu miegħu, ejjew nibdew din il-laqgħa tagħna mal-mulej billi nitolbu maħfra tan-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. Fit-tjubitek mulej ħares dejjem il-familja tiegħek u kun int l-għajnuna u l-qawwa tagħha għax hi m'għandix tama oħra ħlief il-grazzja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ktieb tas-Slaten. Ġara li darba minnhom Ġeroboam ħareġ minn Ġerusalemm u fit-triq iltaqa' miegħu Aħija, il-profeta minn Silo. Dan kellu fuqu mantar ġdid u kienu weħidhom fir-raba'. Imbagħad Aħija qabad il-mantar ġdid li kellu fuqu u ċartu fit-12 biċċa. U qal lil Ġeroboam: Hu 10 biċċiet, għax dan jgħid il-mulej Alla ta' Iżrael. Arani se naħtaf is-saltna minn idejn Salamun u lilek natik 10 mit-tribujiet. Inħallilu tribu wieħed minħabba David, il-qaddej tiegħi, u minħabba Ġerusalemm, il-belt li għażilt minn fost it-tribujiet kollha ta' Iżrael. U hekk Iżrael inqata' minn dar David u baqgħu mifruda minna sal-lum. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Jiena l-mulej Alla tiegħek.
jiena l-mulej Alla tiegħek. Ma jkollokx Alla ieħor f'nofskom, tinxteħiġ quddiem Alla barrani, jiena l-mulej Alla tiegħek li tellajtek mill-art tal-Eġittu, flimkien jiena l-mulej Alla tiegħek. Iżda l-poplu tiegħi ma semax minni, Iżrael ma rridx jaf bija, għalhekk tlaqthom għall-lebusija ta' qalbhom biex imxew skont il-femiet tagħhom, flimkien jiena l-mulej Alla tiegħek. Jekk il-poplu tiegħi jisma' minni, jekk Iżrael jimxi fi triqati, minnu fih inniżżel l-edewwa tagħhom, idi ndawwar fuq dawk li huma kontrihom, flimkien jiena l-mulej Alla tiegħek. Iftħinna qalbna mulej biex nifhmu l-kelma ta' ibnek. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu reġa' telaq mill-inħawi tal-belt ta' Tir u għadda minn Sidon lejn il-Baħar tal-Galilija fl-inħawi tad-Dekapoli. U ġabulu wieħed trux u mbikkem u talbuh iqedlu idu fuqu. Ġesu ħarġu għalih waħdu minn qalb in-nies, daħħal subajh f'udnejh u meslu lsienu bir-riq tiegħu. Imbagħad refa' għajnejh lejn is-sema, tniet tnejda u qallu effata, jiġifieri infetaħ. U minnu fih widnejh infetħulu, l-irbit tal-sienu nħall u qabad jitkellem sewwa. Ġesu wissihom biex ma jgħidu lil ħadd, iżda aktar ma wissihom aktar bdew ixandruh u mimlijin bil-għaġeb bdew jgħidu kollox għamel tajjeb, jagħti smieħ lit-torox u l-kliem lill-imbikmin. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-kelma talla li l-mulej qiegħed illum ikellimna permezz tagħha hija kelma li tatina ħafna kuraġġ. Għaliex fiha naraw kif meta il-fidi tagħna tressaqna lejh, il-bniedem isir dejjem aħjar minn dak li jkun qabel. Il-mulej dejjem jirranġa s-sitwazzjoni tagħna, iwassal għall-aħjar, għall-isbaħ, stat li fih aħna nistgħu nkunu. Issa dan kollu jiġri għaliex aħna magħmulin skont pjan ta' mħabba li Alla għandu għal kull wieħed u waħda minna. Il-mulej li meta konna fil-ħsieb tiegħu u meta għandna l-ħajja tagħna li aħna ngħixu kuljum isegwi l-passi tagħna. L-episodju tal-Vanġelu li llum il-Knisja tatina huwa propju din il-persuna li minħabba in-nuqqas ta' smieħ u li ma kienx tista' titkellem, kienet maqtuha liha waħedha. Kienet persuna li anke biex waslet quddiem Ġesu jgħidilna l-Evanġelista ġabulu wieħed isuqqas kien kapaċi jasal waħdu dan quddiem Ġesu, isib it-triq tiegħu. Kienu n-nies l-oħra li għenuh biex jasal quddiem il-mulej. U l-mulej jagħmel minn kollox biex din il-persuna tinduna u tifhem illi ser jgħinha bil-modi tiegħu. Normalment Ġesu kien ikellem lid-dixxipli bil-parabboli. Ma jekk din il-persuna ma setax tisma' u ma stax titkellem. Allura kif ħadd tifhem dak li l-mulej ser jagħmel magħha? Ġesu juża l-ġesti, imiss il-widnejn ta' din il-persuna, imiss l-sien tal-persuna biex jurih illi
fejn dan il-bniedem kienet iħossu maqtuħ mill-bqija tas-soċjetà ta' madwaru u kien ser jerġa' jagħtih li jkun bniedem sħiħ, bniedem bil-fakultajiet tiegħu kollha, bniedem bil-kapaċitajiet tiegħu kollha. Il-mulej illi fit-triq tagħna dejjem ifittex li jimlina b'dak li hu l-aqwa, b'dak li hu l-aħjar għall-ġid tagħna u għall-akbar glorja tiegħu. Fil-fatt, daw kollha li raw dan li għamel Ġesu baqgħu mimlijin bil-għaġeb u bdew jgħidu kollox għamel tajjeb, jagħti smieħ lit-torox il-kliem lill-imbikmin. Kemm tkun ħaġa sabiħa kieku aħna lill-mulej nitolbuh biex il-fidi tagħna twassalna dejjem naraw anke meta ma nifhmux l-emejjel talla bħala emejjel ta' tjieba li hu jagħmel fil-ħajja tagħna. Xi drabi ma jkunx faċli l-kelma talla fl-ewwel qari turina kif Alla għaliex Salamun beda jitlaq lil Alla jagħti sinjal permezz tal-profeta tiegħu Aħija li s-saltna tiegħu kienet sa tinkiser. Ma kien sa jibqa' jkollu s-saltna kollha. Kien ser iżomm biss Ġerusalem bħala sinjal tar-rabta tiegħu ma' David, imma l-10 reġjuni l-oħra kienu sejrin jispiċċaw fidejn maqtuwajn mill-bqija ta' Ġerusalem. Huwa mument fejn nindunaw illi li ninfirdu minn Alla, li nżommu bot minn Alla, inaqqas dak kollu illi aħna jista' jkollna, dak kollu li aħna nistgħu nkunu. Mentri l-għaqda tagħna ma' Ġesu, l-għaqda tagħna sħiħa miegħu tagħmilna bnedmin sħaħ. Eżis ħutiej jew illum mod speċjali niftakru fis-sitwazzjonijiet fil-ħajja tagħna illi jgħinuna xi drabi flok inkunu bnedmin sħaħ, inkunu persuni imkisrin, imfarka. Niftakru anke f'persuni li nafu li bħalissa xaddejjin minn mumenti diffiċli tal-ħajja iħossuhom propju imtaqlin taħt piż kbir. Ejjew inħallu lil mulej jidħol fil-qlub tagħna l-koll biex imiss il-widnejn tagħna ħa nisimgħu il-kelma tiegħu. Biex imiss il-fom tagħna ħalli aħna wkoll inkunu nistgħu nfaħruh. Biex jiftaħ il-qalb tagħna għall preżenza tiegħu ħalli aħna dejjem nindunaw li hu jagħmel kollox tajjeb għalina. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Il-mulej ħelisna mid-dnub biex infaħruh u dejjem inroddulu ħajr. Għalhekk nitolbuh u ngħidulu mulej il-qatt talba tagħna. Mulej il-qatt talba tagħna. Sabiex il-poplu nisrani iwettaq bl-emil is-saċerdozju profetiku regali li rċieva fil-Mamudija billi jwassal kollox lejn Alla. Nitolbu. Mulej il-qatt talba tagħna. Sabiex dawk li għandhom xi seta' fis-soċjetà jagħtu widen għal kull bniedem u jirrispettawh bħala don ta' Alla għal ġid ta' kulħadd. Nitolbu. Mulej il-qatt talba tagħna. Sabiex il-ġenituri kollha jieħdu ħsieb wliedhom sabiex jgħinuhom jgħixu bil-fidi l-missjoni li Alla rtahom biex huma wkoll ikunu strumenti f'idejn Alla li jkabruhom fil-fidi. Nitolbu. Mulej il-qatt talba tagħna. Sabiex iċ-ċaħda l-ħażin li kull wieħed waħda minna għamilna fil-Mamudija issir impenn fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Nitolbu. Mulej il-qatt talba tagħna. Unkomplu nġeddu t-talba tagħna lil Alla għal paċi fid-dinja kollha, speċjalment fejn hemm il-vjolenza u l-gwerra. Nitolbu. Mulej il-qatt talba tagħna. O Alla, li ħlaqt kollox tajjeb, tħalli qatt bid-dnub tagħna neqirdu kull min tagħmilt sewwa, imma tina li narfu nwaslu kollox għal milja tiegħu fi Kristu, li miegħek jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Tolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tiffiru l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej Alla tagħna, int tajtna dan il-frott tal-art maħluq minnek bħala għajnuna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Għamel li minnu issir għalina s-sagrament tal-ħajja ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa xieraq tassew missier qaddis tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Bibnek il-Ażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox li jint battulna bħala Salvaturu feddej, mamul bniedem mill-Ispiritu Santu u mwieled minn Marija Verġini. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis. U fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħolna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għal-ħajja. Għalhekk, flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Addis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusi. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħa il-ħobs, rat il-ħajr, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: Udu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi reġa' rat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: Udu u jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek. Dan u l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja.
Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem quddiem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljum, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien għalilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna namlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li jint trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan u l-ħaruf Talla, dan u li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik,
ونبقى نحبك għal dejjem. Nitolbu. O Alla, Inti ritna nieħdu sem minn ħobża waħda u kalċi wieħed. Għatina li nkunu l-kol ħaġa waħda fi Kristu biex naħdmu ferħana għas-salvazzjoni tad-dinja. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U ma'kom. miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Jekk qed tagħmel mill-aħjar li tista' u xorta qed tħossi xi ħaġa f'ħajtek mhix posta. Prova t-tenkej. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smattaltana ħlesejna u jqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna, għalik jismattaltana Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ikkonsidraw fl-ewwel misteru tad-tbatija meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
سليم عليك ماريا بالجرازيا مملية المولي مياك امبارك انت fost النساء ومبيرك الفرات الجفتيك جسو Addisa Maria Malla, tlopalina mdimbin, issa u fissija tal-mawtana, amen. سليم عليك ماريا بالجرازيا مملية المولي مياك امبارك انت fost النساء ومبيرك الفرات الجفتيك جسو Addisa Maria Malla, tlopalina mdimbin, issa u fissija tal-mawtana, amen. سليم عليك ماريا بالجرازيا مملية المولي مياك امبارك انت fost النساء ومبيرك الفرات الجفتيك جسو Addisa Maria Malla, tlopalina mdimbin, issa u fissija tal-mawtana, amen. سليم عليك ماريا بالجرازيا مملية المولي مياك امبارك انت fost النساء ومبيرك الفرات الجفتيك جسو Addisa Maria Malla, tlopalina mdimbin, issa u fissija tal-mawtana, amen. سليم عليك ماريا بالجرازيا مملية المولي مياك امبارك انت fost النساء ومبيرك الفرات الجفتيك جسو Addisa Maria Malla, tlopalina mdimbin, issa u fissija tal-mawtana, amen. سليم عليك ماريا بالجرازيا مملية المولي مياك امبارك انت fost النساء ومبيرك الفرات الجفتيك جسو Addisa Maria Malla, tlopalina mdimbin, issa u fissija tal-mawtana, amen. سليم عليك ماريا بالجرازيا مملية المولي مياك امبارك انت fost النساء ومبيرك الفرات الجفتيك جسو Addisa Maria Malla, tlopalina mdimbin, issa u fissija tal-mawtana, amen. Gloria للمسير وللابن وللسبيرتو السانتو Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. ماريا سانتissima ورينا لي انت يومنا عليك اسم الطلبتانا جسو اللي تويلت علينا ورتكون بنيدم بحالنا وجسو تيي اغفرنا ذنوبيتنا اهلسنا من نار الانفرن والجنة اللي روح كلها سبيشالمنت الداوك اللي الاكتر عندهم بزون تالحنينة تيك نكونسيدراو في التين مستيرو تدباتية متى سيدنا جيسو كريستو كان مربوط مع الكولونا وفلاجلاوخ مسيرنا لي انت في السماوات يتقدس اسمك تيجي سلطناتك يكون لي تريتنت كيف في السماء اجدا فلات Obżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. سليم عليك ماريا بالجرازيا مملية المولي مياك امبارك انت fost النساء ومبيرك الفرات الجفتيك جسو Addisa Maria Malla, tlopalina mdimbin, issa u fissija tal-mawtana, amen. سليم عليك ماريا بالجرازيا مملية المولي مياك امبارك انت fost النساء ومبيرك الفرات الجفتيك جسو Addisa Maria Malla, tlopalina mdimbin, issa u fissija tal-mawtana, amen. سليم عليك ماريا بالجرازيا مملية المولي مياك امبارك انت fost النساء ومبيرك الفرات الجفتيك جسو Addisa Maria Malla, tlopalina mdimbin, issa u fissija tal-mawtana, amen. سليم عليك ماريا بالجرازيا مملية المولي مياك امبارك انت fost النساء ومبيرك الفرات الجفتيك جسو Addisa Maria Malla, tlopalina mdimbin, issa u fissija tal-mawtana, amen. سليم عليك ماريا بالجرازيا مملية المولي مياك امبارك انت fost النساء ومبيرك الفرات الجفتيك جسو Addisa Maria Malla, tlopalina mdimbin, issa u fissija tal-mawtana, amen. سليم عليك ماريا بالجرازيا مملية المولي مياك امبارك انت fost النساء ومبيرك الفرات الجفتيك جسو Addisa Maria Malla, tlopalina mdimbin, issa u fissija tal-mawtana, amen. سليم عليك ماريا بالجرازيا مملية المولي مياك امبارك انت fost النساء ومبيرك الفرات الجفتيك جسو Addisa Maria Malla, tlopalina mdimbin, issa u fissija tal-mawtana, amen. سليم عليك ماريا بالجرازيا مملية المولي مياك امبارك انت fost النساء ومبيرك الفرات الجفتيك جسو Addisa Maria Malla, tlopalina mdimbin, issa u fissija tal-mawtana, amen. سليم عليك ماريا بالجرازيا مملية المولي مياك امبارك انت fost النساء ومبيرك الفرات الجفتيك جسو Addisa Maria Malla, tlopalina mdimbin, issa u fissija tal-mawtana, amen. سليم عليك ماريا بالجرازيا مملية المولي مياك امبارك انت fost النساء ومبيرك الفرات الجفتيك جسو Addisa Maria Malla, tlopalina mdimbin, issa u fissija tal-mawtana, amen. Gloria للمسير وللابن وللسبيرتو السانتو Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. ماريا سانتissima ورينا لي انت يومنا عليك اسم الطلبتانا جسو اللي تويلت علينا ورتكون بنيدم بحالنا وجسو تيي اغفرنا ذنوبيتنا اهلسنا من نار الانفرن والجنة اللي روح كلها سبيشالمنت الداوك اللي الاكتر عندهم بزون تالحنينة تيك
Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xew. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru minn ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru minn ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
mberk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħniena, ħajja, ħlewwa u tama tagħna, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li jiteva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa,
مissirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għaffrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Dawl ta' dejjem jiddililhom. jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier etern Alla. Enna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Enna lina. Spiritu qaddis Alla. Enna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Enna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja Talla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġel. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewkba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Enna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa Talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispiriti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija.
lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u makulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.